l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Nazzareno Dalli ta' 43 sena residenti f'Bormla inżamm arrestat mixli li prova joqtol u weġġa gravi żewġ tibniet ta' 12 u 15-il sena f'dar privata fil-Marsa. Fil-qorti preseduta mill-Maġistrat Caroline Farrugia Frendo u ġi mixli wkoll li żamm lil bniet kontra l-volontà tagħhom li kellu arma fil-possess tiegħu u li kellu fuqu droga kokaina u wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġjuba kontrih fil-waqt li d-difiża m'għamlet ebda talba għal ħelsien mill-arrest. Il-każ seħ nhar is-Sibt għal ħabta tas-siegħa u nofs ta' wara nofsinhar f'residenza fi Triq San Tumas fil-Marsa fejn allegatament weġġa' liż-żewġ tibniet. Skont rapporti fil-medja t-tifla ta' 12-il sena kienet rieqda meta qalat 17-il daqqa ta' sikkina. Presidenti fir-residenza kien hemm ukoll tifel ta' 14-il sena. Iż-żewġ tibniet ittieħdu l-isptar Mater Dei għal aktar kura fejn waħda ġiet ċertifikata li weġġat gravi waqt li l-oħra weġġat b'mod serju.